L-istudenti ta' Savio College f'Haddingli rridu li fi żminijiet ta' festi jkunu ta' kumpanija anke b'mod virtwali għaliex xieren ta' anzjani li qattew il-miliet waħedhom permezz ta' filmat li fih hemm kant tradizzjonali tal-miliet kif ukoll qari ta' xi stejjer, l-istudenti qed iħajru lill-oħrajn biex jagħmlu bħalhom u joħolqu tbissima fuq fhom l-anzjani waħedhom dan imbagħad se jintwera fid-djar tal-anzjani. Mela, aħna ħejjejna video bl-idea tal-Kunsill tal-Istudenti li namlu video indirizzat lejn l-anzjani sabiex aħna nurhom li huma fi ħsibietna u f'qalbna. Tkellimna wkoll mas-Sur Mast Father Jeremy Vella li spjega kif din l-inizjattiva kienet idea ta' tfal. Din is-sena iddeċidejna li l-attivitajiet kollha ikunu favur dawk li l-iktar jinsabu fil-bżonn. It-tfal huma konxi ta' tbatijiet li hawn madwarna. U pereżempju kellna food bank għal Caritas, imma it-tieni inizjattiva kienet purament ta' tfal. Bdew jisemmu l-isser tagħhom jien għandinna nagħtiha qiegħda ġuħum li ma tistax tarani bil-kemm niltaqgħu ħlif xi WhatsApp jew b'xi video, u allura ħarġu b'din l-idea tal-e-card. Il-Ministru għall-Anzjanità attiva Michael Farrugia laqa l-inizjattiva tal-istudenti u saħaq ukoll dwar il-ħidma tal-Gvern biex kemm jista' jkun jelimina s-solitudni mis-soċjetà Maltija. Glorja lil Kristu